Is-sitwazzjoni fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna hija qar minn kemm wieħed jaħseb. Dan hekk kif il-gvern tant spiċċa f'sitwazzjoni gravi li issa qed jispiċċa jaħbi min-nies kemm verament hawn mediċini out of stock. Jekk wieħed jidħol ftit fuq is-sit tal-Ministeru tas-Saħħa faċilment jista' jaċċessa l-lista tal-mediċini li bħalissa jinsabu out of stock, lista li tammonta għal 19 il-mediċina. Iżda l-ġimgħa staqsejna lill-Ministru responsabbli mis-settur tas-saħħa sabiex jaġġornana ftit kemm hawn mediċini out of stock. Taġġornana ftit kemm hemm mediċini out of stock bħalissa? Bħalissa l-aħħar li pubblikajna hija pubblikajnija 15 ilu hemm 28 mediċina li huma neqsin mill-formularju tal-Gvern. Bit-tweġiba tiegħu il-Ministru bla ma jaf spiċċa waqqal ġebla fuq saqajh hekk kif wera b'mod ċar kif il-Gvern qed jaħbi kemm verament hemm mediċini out of stock. Bil-Ministru jgħid mod u bl-informazzjoni fuq is-sit tal-Ministeru tiegħu stess tgħid mod ieħor. Hemm 28 mediċina li huma neqsin mill-formularju tal-Gvern. Marija Franca Lanza, Annet News.